Uffiċjalment waqfet il-fondazzjoni tal-Malta Community Chest Fund. Permezz tek il-Malta Community Chest Fund se tingħata aktar viżibilità, jsir ilha skrutinju fl-operat tagħha u ssir aktar effiċjenti. Din kienet waħda mix-xewqat tal-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca sa mill-bidu tal-Presidenza tagħha f'April tas-sena li għaddiet. Tkellimna ma' waħda mill-ommijiet li tagħmel użu mis-servizzi. Ta' tewmin li għandhom kundizzjoni rari u li taf li wlieda ħajmutu żgħar, iżda li bis-saħħa tal-Malta Community Chest Fund sabet spalla fuq ix isserraħ. Community Chest Fund. Għajnuna kbira, għajnuna. Għajnuna f'ħafna affarijiet rigward helpers id-dar, meta kellna bżonn nsifru ħabba tfal, bżonnijiet ta' wheelchairs, biex nirranġajna partijiet id-dar. Il-fondazzjoni se tkun magħmula minn 3 bordijiet, il-bord tas-supervizjoni li se jara x'linji gwida trid timxi fuqhom il-fondazzjoni u fejn trid tasal, il-bord tal-amministraturi li se jara li x-xogħol jiġi implementat, kif ukoll il-bord konsultattiv. Se jkun hemm ukoll gruppi żgħar li se jagħmlu xogħol speċjalizzat fil-qasam tal-finanzi, l-etika, l-għajnuna medika u dik soċjali, kif ukoll fir-rigward ta' riċerka u prevenzjoni. Dan flimkien ma' grupp ta' professjonisti format minn psikologa, terapista tal-familja u social worker. Bejn April tas-sena li għaddiet u Marzu ta' din is-sena, il-Malta Community Chest Fund ta' għajnuna finanzjarja ta' aktar minn 2 miljun euro. L-akbar ammont il fuq minn €1,000,000 ingħataw għal kimoterapija speċjalizzata li minna benefikaw 141 persuna. Intant żvilupp ieħor huwa li issa l-applikazzjoni għas-servizzi se tkun aċċessibbli online u li kull applikazzjoni li tirċievi l-Malta Community Chest Fund se tkun evalwata individwalment biex bekk jiġi evitat l-abbuż mis-sistema u biex min verament ikollu bżonn l-għajnuna joħodha mingħajr dewmien.